Għattini ġimgħa konsekuttiva Roberta Bella ma lissen lebda kelma dwar il-Ministru Rodrigo Gálvez li jumerreq fi skandlu li qed ikompli dejjem jiżvolġi f'aktar allegazzjonijiet serji. F'intervista ta' aktar minn sija mimlija attakki partiġani, Roberta Bella ma lissen lebda kelma dwar kif qed ikun allegat li l-ministri tiegħu għamlu allegazzjonijiet serji dwar ġid mhux spjegat ta' Rodrigo Gálvez. Dan fil-waqt li njora totalment l-istorja żvelata dwar partit ta' artijiet li jagħmel Gálvez ma' kuntratturi notevoli. Minflok, Roberta Bella ddikjara li jidħul tal-familji Maltin żdied b'mod eżaġerat mingħajr ma konvenjentament semma kif huma bosta d-diffikultajiet li qed jesperjenza l-poplu Malti Wawċi. B'mod speċjali, id-diffikultà sabiex wieħed ikollu l-proprjetà tiegħu meta l-Ministru responsabbli mill-housing jinsab merreq fil-ġid tal-proprjetajiet. Id-dħul tal-familji tagħna sploda l-fuq. Fl-intervista Roberta Bella ftaħar ukoll bl-istudju li għaddej dwar il-metro li skont il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana se tħalli lil pajjiżna Royal Screwed, fejn anka surrealment iddiskriva lil kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg bħala perikolus talli ħareġ lit tal-ħbiberija sabiex il-poplu jittafilu l-pis ta' traffiku illi jsib ma' wiċċu kuljum li jgħaddi. U minkejja li qabel li traffiku jrid jiġi indirizzat u ħarab totalment milli jwieġeb dwar jekk il-ministri tiegħu u x'se jkunu ta' eżempju u jagħmlu użu mit-trasport tal-massa.